Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, ħeġajna tajna. Aħna nħobbu ħafna l-baħar u x'veru. Nħobbu nomu fih, nħobbu nilabu fuq ir-ramel u anke nħobbu naraw il-kreaturi sbieħ li jgħixu fih, u x'veru. Il-baħar huwa bħal dar kbira u sabiħa għal ħut, il-bkieren u l-annimali kollha li jgħixu fih. Imma bħad-dar tagħna anke l-baħar irridu nieħdu ħsiebu u nżommuh nadif mhux hekk. Jekk narmu żibel fil-baħar, nkunu qed inħammġu u nagħmlu ħsara lid-dar taħdib tagħna l-ħut u l-annimali l-oħra li jgħixu fih. U mhux hekk biss, imma anke meta narmu barra fit-triq, apparti li nkunu qed nagħmlu ħsara lill-annimali li jgħixu fuq l-art, meta tagħmel ix-xita, il-ħmieġ li nkunu armejna fit-triq ser jitkaxkar mal-ilma tax-xita u jispiċċa xorta waħda fil-baħar. U hemm se jagħmel ħsara kbira ħafna lill-annimali tal-baħar ukoll. Qed taraw kemm importanti li nużaw it-tankijiet taż-żibel u li nisseparaw l-iskart kif suppostux. Ma jien naf li intom bil-aqal u dejjem tfittxu li tarmu kif suppost. U jekk qegħdin barra u ma tistgħux issibu t-tank taż-żibel, ma ġara xejn. Dak li rridu nagħmlu huwa nżommuh u neħduh lura magħna d-dar u narmuh faż-żibel tad-dar kif suppost. Zizi, baba u Gigi għaddejjin passiġġata fuq ir-ramel. Kemm qed jieħdu gost jippassiġġaw għall-arja friska u l-ħsejjes tal-mewġ? Imma żomm ftit. Gigi qed jinnota xi ħaġa stramba fuq ir-ramel. Dik x'inhi li qed jara Gigi? Tgħid xi kreatura tal-baħar telet ftit fuq l-art? Forsi xi qoxra ta' xi bebbuxu tal-baħar? Jew forsi xi ġebla li telet mal-mewġ? Żomm daqsxejn, qed tgħidlu Zizi. Dik la hi qoxra ta' bebbuxu u lanqas hija ġebla, dik borża tal-plastik. Borża tal-plastik li xi ħadd ma remix kif messu għamel u spiċċat fuq ir-ramel. U hija għal naqra borża qed jgħidilha Gigi, issa ttir bir-rieħ. Zizi, mhux tieħu gost bli qed jgħid Gigi? Dik skart. Posta mhux fuq il-bajja? Dik posta mar-riċiklaġġ. Zizi qed tispjega lil Gigi li anka borża waħda tista' tagħmel ħafna ħsara lill-baħar u l-kreaturi li jgħixu fih. Il-fkieren tal-baħar mhux l-ewwel darba li jitfixklu xi borża tal-plastik fl-ilma għax jaħsbuha ikel. Jekk fekruna tikol il-borża bi żball, tista' timrad. Għalhekk l-iskart fil-baħar huwa daqshekk perikolus għall-annimali? Hekk kif tisma' hekk, baba m'għaddhomx ma tilbes paringwanti, tiġbor din il-borża u tarmija fl-eqreb landa taż-żibel apposta għall-plastik u l-iskart riċiklabbli. Imma żomm ftit. Gigi qed jinnota li mhux borża biss hawn fuq il-bajja. Ara kemm hawn aktar skart mormi bla doċċ. Fl-ixkun tal-plastik, karta taċ-ċikkulata, kaxxa tal-pizza. Zizi qed tgħid lil sħaba li l-iskart li ma narmux kif suppost kollu jispiċċa jinġar għal ġol baħar. Immaġina li kieku jiġi xi ħadd u fid-dar tiegħek jarmilek l-iskart bla doċċ. Mhux sewwux. Hekk ikun qed jiġrilhom il-kreaturi tal-baħar. She
il-baħar u jorqod u jqum ġol il-mar kuljum u ma jinkwetax li jixxarrab u jekk jitla l-art se jħoss il-bajt jekk tagħmel ix-xita jkollu bżonn umbrella. Il-qarnita jitgħix lill-baħar li torqod u tqum ġol il-mar kuljum u ma tinkwetax li tixxarrab u jekk titla l-art se tħoss il-bajt jekk tagħmel ix-xita jkollu bżonn umbrella. L-iskart narmuh kif suppost. Skart organiku pal fdal tal-ikel. Skart riċiklabli pal fliexken tal-plastik. Skart ieħor pal kaxxi tal-ikel maħmuġin. L-iskart mhux postu fil-baħar. Ma nixbaqat tinħares lejn il-baħar. Kemm hu sabiħux. Kemm hemm annimali sbieħ jgħixu fih. Bħal din ara. Din hija il-fekruna tal-baħar. Kontu tafu li l-fkieren tal-baħar jgħixu aktar minn 100 sena. 100 ta' 100. Ara kemm titfa xemat fuq il-kejk meta tiċċelebra l-qusnina dil-fekruna. U kontu tafu li l-fkieren jivvjaġġaw mill-but ħafna biex jibħidu l-bajt u jkollhom iż-żar tagħhom. Mela, u kull sena titfaċċa xi fekruna li tbit il-bajt fuq xi bajja Maltija. Kemm għandna biex inkunu kburinux. U kemm għandna responsabilità kbira biex inżommu dawn il-bajjiet notfa ħalli meta jiġu l-fkieren isibu fejn il-bidu l-bajt fl-indafa. Mela tinsewx bitti għaj, meta żżuru xi bajja jew tmorru l-baħar, ftakru dejjem li tħalluh nadif daqs kif sibtuh, jew saħansitra aktar nadif. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.